Tabret it-tielet edizzjoni ta' Kenset li din is-sena se tkompli tinkoraġġixxi aktar żgħażagħ jesploraw l-ispazju, ix-xjenza u l-inġinerija permezz ta' tagħlim prattiku u interattiv. Studenti ta' bejn l-14 u 18 sena qed jiġu sfidati jiddiżinjaw, jibnu u jniedu satellita żgħira magħrufa bħala Kenset li toqgħod f'bogħod tal-luminata. Fil-preżenza tal-istudenti u edukaturi għall-inawgurazzjoni, is-Senior Director tal-Esplora, Marjan Kawki, spjegat l-importanza tax-xjenza u l-kreattività li ġġib magħha u kif Kenset tgħin lill-istudenti jkomplu jistinkaw fajjithom. Il-kompetizzjoni tal-Kenset qed tagħmel ir-ritorn tagħha hawnhekk ġewwa l-Esplora Xjenza Malta minn żmien l-2019. Għal darb'oħra qed nerġgħu nippreżentaw din il-kompetizzjoni għall-iskejjel edukattivi ta' Malta u Għawdex biex jieħdu sehem f'din l-esperjenza tal-ispazju. L-istudenti li applikaw għal Kenset se jkollhom edukaturi u tim professjonali li se jgħinhom jiksbu il-ħiliet tekniċi u tippreparahom għal ġenerazzjonijiet futuri, b'mod partikolari fejn tidħol l-innovazzjoni. Kiki Mizzi, il-Viċi Direttur ta' STEAM Engagement u Carmel Spiteri, l-Eżekuttiv tad-Dipartimenti tal-Programmi u l-Involviment Spazjali fix-Xjenza Malta, qalu li Kenset il-kompetizzjoni li toffri opportunitajiet biex l-istudenti joħolmu, jimirħu u jesperimentaw fis-settur tax-xjenza u l-inġinerija għax dan il-proġett se jħalli impatt edukattiv u dixxiplinarju. Xjenza Malta u Esplora se jkunu qed jikkoordinaw il-proġett u jipprovdu l-għodda neċessarja lill-istudenti u lill-għalliema biex imexxu t-timijiet tagħhom fl-isfida. Min irid jikkompeti fil-proġett għandu ċans ta' 28 ta' Novembru biex japplika. Sessjoni ta' informazzjoni online se ssir fil-21 Ottubru fl-4 ta' wara nofsinhar biex tappoġġja lill-applikanti potenzjali. It-timijiet parteċipanti jirċievu kit ta' Kenset sa 370 finanzjament għal komponenti addizzjonali u appoġġ kontinwu matul il-proġett kollu.